Nathalie Bonello ta' 45 sena minn il-Għajn kienet ikkundannata għal 30 xahar ħabs wara li wieġbet ħatja fuq 4 każijiet ta' serq. Dawn il-każijiet kollha seħħew fuq Anzjani li l-età tagħhom dvarja minn 77 sena sa 92 sena. Il-Maġistrat Neville Camilleri qal li l-ħatja għandha bżonn għajnuna kif tixet il-fedina penali tagħha li l-Maġistrat iddeskrivija bħala voluminuża. B'hekk ordna lil Bonello biex tibda tattendi programm ta' riabilitazzjoni għall problema tad-droga li għandha. Bonello kienet diġà tellat il-qorti il-ġimgħa l-oħra fuq serq ta' ġojellerija minn fuq anzjana fl-Imsida. Kienet wieġbet mhux ħatja u nżammet arrestata. Fuq dan l-istess każ ta' serq tresqet ukoll Ġeżminat Soppardi li għandha 43 sena minn raħal ġdid. Fil-qorti iddeċidiet li tibqa' siekta u ma tweġibx il-mistoqsija dwar jekk hijiex ħatja jew le. Kienet akkużata wkoll li kisret kundizzjonijiet ta' sentenza li ngħatat fl-2015. Id-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest u b'hekk il-mara baqgħet tinżamm taħt arrest. Raġel ta' 39 sena residenti r-Rabat inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat li qabbad GARAXX u kkawża biża' fuq awċija. Il-każ seħħ nhar is-Sibt 11 April għal ħabta tas-6:15 fit-triq Patri Anton de Bono fir-Rabat. Quddiem il-qorti ppreseduta mill-Maġistrat Bridget Sultana instema' kif l-akkużat ikkawża ħsara u nar f'GARAXX. Sursi qrib l-investigazzjoni qalu lil One News li fil-ħin tal-inċident instema' ħoss ta' splużjoni fejn kellhom jiġu evakwati diversi residenti tal-madwar, hekk kif diversi djar imtlew kollha duħan. Fuq il-post issejħet ambulanza u l-ħaddiema tal-protezzjoni ċivili li kkontrollaw in-nirien. Ir-raġel wieġeb mhux ħadd tal-akkuża miġjuba kontrih. Huwa ma natax il-ħelsien mill-arrest. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ tmexxiet mill-Ispettur Bernard Charles Piteri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.